Mill-mera tal-karozza rajt raġel beda jxejjer idih u jagħti xi daqqiet fuq mara. Bid-daqqiet waqgħet mal-art. Ir-raġel qasam lejn il-knisja, rikeb f'karozza u saq. Jien ipparkjajt u mort dejn il-mara biex ngħinha, imma sibta fadira demm, bil-manku tas-sikkina ħireġ minn rasa. Din hija xhieda xokkanti ta' Antonio Manġon minn Ħażabbar li ra qtil ta' Chantel Ketkuti ta' 34 sena minn Ħalsafi isseħħ barra l-Gażin ta' St. Patrick's. Manġon ta' xhieda tiegħu fil-kumpilazzjoni kontra Justin Borge ta' 33 sena minn Ħalsafi li jinsab mixli bil-qtil tal-eks sieħba tiegħu Chantel Ketkuti u hemm iż-żewġ uliedu. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Manġon xiet li għal-ħabta ta' 28 ta' filgħaxija tal-ewwel ħadd ta' frar kien se jwassal lil uliedu d-dar. Għalli xin wasal quddiem il-gażin rama raw raġel, xed li mill-mera ra li r-raġel ixejjer idejh u jagħti xi daqqiet fuq il-mara li waqgħet mal-art. Xed li waqaf u parkja u għalli l-uliedu jiqfu fil-karozza. Bla ma identifikah għalli ra raġel jaqsam lejn il-knisja ta' Ħażabbar, jirkeb f'karozza u jsuq. X'ħin wasal ħdejn il-mara saba mal-art b'sikkina f'rasa fadira demm. Il-mara kienet mal-art b'xara fuq wiċċa bil-manku tas-sikkina ħireġ minn rasa. Tħalt niġri fil-gażin u għettilhom iċemplu ambulanza u lill-pulizija, xed Manġon li fisser ix-xena bħala xokkanti. Qal li wara li wassal lil uliedu d-dar reġa' mar fuq ix-xena tad-delitt biex xejn il-pulizija. Fil-kumpilazzjoni li qed titmexxa mill-Ispettur Kertzara ħareġ li qabel inqatlet Chantel kienet qed tilab logħba biljard ma' Silvan Medina, ħabib tagħha fil-gażin ta' St. Patrick's. Medina xed li għal-ħabta ta' 6 ta' filgħaxija marru l-gażin u bdew jilagħbu ħadu drink. Qal li fil-gażin lemħet lil ċertu Dylan u qaltlu hawn Dylan ġejju b'referenza l-akkużat. Xed li madamx ma wasal Justin u b'ton normali u kalm qal lill-vittma li għandhom bżonn jitkellmu. Iżda Chantel għażlet li tinjoraħ. Silvan xed li meta l-akkużat staqsih jekk setax ikellimha wieġbu li ma jidħolx bejniethom. Xed li żewġ minuti wara li Chantel u Justin ħarġu mill-gażin daħal raġel fil-ħanut u għalilhom iċemplu għall-ambulanza. Silvan xed li malli ħareġ u sab lil Chantel fadira demm b'sikkina f'rasa telaq jiġri lejn l-asta tal-pulizija. Mistoqsi mill-Ispettur Kertzara dwar ir-relazzjoni li kellu ma' Chantel, Silvan qal ju ħabib tagħha u ltaqa' magħha fl-aħħar festa tal-Madonna tal-Grazzja. Xed ukoll il-kunstabli Dexter Aġus, qal li dakinhar tad-delitt kien ħdejn il-grata fid-depot tal-pulizija. Qal li f'daqqa waħda l-akkużat daħal bi ħwejġu mimli demm u qal li ta' daqqa ta' sikkina li tfajla. Qal li Borge kellu xokk fuqu u daħal id-depow bidejh tal-lemin miftuħa u ħareġ id-demm minna, tant li mela kull men bid-demm. Huwa ċempel il-Pulizija tar Rapid Intervention Unit li marru minnu fih u ħaduh b'ambulanza lejn l-isptar. L-Ispettur Kertzara xed li preżenta żewġ stqarrijiet li ttieħdu lil Justin Borge u li jaraf lill-akkużat bil-mewt ta' Chantel it-tnejn filgħaxija. Hija mietet fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei, kaġun ta' 5 daqqiet ta' sikkina tal-kċina li qalet f'bosta partit ta' ġisimha, inkluż frasa u fonqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.